Waqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kien qed iżur diversi fabbriki, ħwienet u negozji oħra f'Għawdex, kienu bosta dawk li għaddew kummenti pożittivi u li faħru l-proposti li ħabbar il-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija. Il-ħamis il-Partit Nazzjonalista propona pjana l-enerġija imsejjes fuq 6 pilastri, proposti li l-naħari tagħhom huwa li kulħadd jgħix ħajja aħjar f'ambjent aktar nadif. Kien evidenti mill-kummenti li għamlu diversi persuni li l-kap tal-Partit Nazzjonalista mhux biss li dawn il-proposti niżlu tajjeb ferm magħhom, iżda li għanqlu entużjażmu ġdid għal viżjoni aktar moderna fl-enerġija, fil-waqt li uħud sansitra offrew pariri u ideat għal dan il-qasam. Li kellna reazzjoni pożittiva ħafna, entużjażmu, min jagħtik parir ta' kif tista' tejjeb, min jagħtik suġġerimenti ta' x'nistgħu nżidu wkoll ma' l-pjan tagħna l-enerġija, dak huwa l-iskop għalfejn ħabbarna dan il-pjan, ħabbarna x'inhu l-punt ta' tluq u allura aħna rridu nkomplu nisimgħu, rridu nkomplu nikkonsultaw, rridu nkomplu anke naraw kif mhux biss ikollna pjan li jagħmel sens kif diġà jidher id-direzzjoni għax il-feedback huwa tajjeb ħafna, imma l-pjan li nkunu qegħdin nagħtu ikun pjan sod ħalli anke l-Maltin u l-Awċin jkomplu jgawdu mhux biss enerġija tajba imma wkoll enerġija nadifa. L-Awċin kienu qed jirreaġixxu għal numru ta' proposti li għamel il-Partit Nazzjonalista sabiex il-qasam tal-enerġija jinbidel biex jirrifletti żminijiet tal-lum fil-waqt li pajjiżna jaqleb ukoll għal enerġija aktar nadifa. Il-pilastri li fuqhom imsejjes dan il-pjan huma l-korrezzjoni tal-mod kif jinħadmu l-kontijiet, kontijiet orħos tal-elettriku u reviżjoni tar-rata fuq l-spill-offs tal-enerġija mill-pannelli, l-implementazzjoni ta' Hydrogen Ready Pipeline, investiment f'charging stations u traħis ta' tariffa ta' matul il-lejl, iż-żieda ta' tieni interconnector u l-użu ta' wind farms fuq il-baħar.